l-ewwel domanda tkun waħda ta' tarif ġenerali. Għax ħafna drabi nisimgħu affarijiet u ma nkunux nafu dwar xiex qegħdin nitkellmu. X'inhija l-eutanasja? Il-kelma eutanasja ġifieri ġejja mill-Grik tfisser propjament il-mewt is-sabiħa u infatti ġilli nisimgħu li nitkellmu anki mill-mewt tal-ħnien għal mercy killing. Pratikament hekk hija dak l-emil, dak li tiddeċidi li tagħmel, jew anki dak li tiddeċidi li ma tagħmilx anke nuqqas ta' emil li minnu nnifsu jew fl-intenzjoni ta' min jagħmel dik il-ħaġa jew ma jagħmilix, għandu li jagħti l-mewt lill-persuna sabiex dik il-persuna ma tbatix aktar, jew sabiex dik il-persuna anki fil-każ pereżempju ta' anzjani jew ta' persuni drabi li jitwildu b'diżabilità jew b'xi tip ta' diffikultà fil-forma fil-apparenza tagħhom ukoll tiġi mitmuma il-ħajja tagħhom li titqies bħala ħajja li mhux ta' min jgħixha. Jifieri dan huwa biex nidwek definizzjoni ġenerali wiesa ta' eutanasja. Ma meta nitkellmu minn eutanasja f'sens propju dejjem qed nitkellmu minn xi emil jew nuqqas ta' emil li minnu nnifsu jew fl-intenzjoni tiegħu għandu li jagħti l-mewt lill-persuna sabiex dik il-persuna ma tbatix aktar. L-argument illi spiss iġibu fuq l-eutanasja huwa dak li ankanti fid-definizzjoni tiegħek semmejt il-ħasra l-ħniena. Infatti sejħulu mewt ta' ħniena, mercy killing. Ma nafx kemm mewt qatt il-fatt li jiena noqtol lil xi ħadd tista' tkun mewt ta' ħniena. Infatti huwa ġewwa ħafna suġġett delikat u jmiss ħafna il-qalbna u xekk għax aħna minna nfusna nistgħu ngħidu aħna poplu ħanin inħennu qalbna tiċkien quddiem it-tbatija tal-persuni u minn kien persuna li batiet marda twila, marda terminali jista' jitkellem aktar minni. U jista' lek ikun li wieħed quddiem dawn il-każijiet jiġi mqanqal mill-ħniena ma tkun ħniena li bir-rispett kollu nistgħu ngħidu l-ħniena falsa jew ħniena żvijata, devjata f'liema sens għaliex min iħen dejjem għandu jipprova frott dik il-ħniena jikkura u jħares il-ħajja ta' kull persuna. Il-ħniena ma jfissirx li wieħed jgħin lill-persuna quddiem id-tbatija tagħha ittemm ħajjita. U għaldaqstant l-argument tal-ħniena huwa ħafna qawwi infatti spiss anke minn min jipromovi u xek il-liġijiet favur l-eutanasja jġiblek fuq qudiemnet il-każijiet reali għax huma reali daqskemm hu reali u vera ruġieħ ta' persuni li qegħdin nibatu u li frott anki s-sitwazzjoni tagħhom jitolbu donhom biħrara u xek li tingħatalhom il-mewt jew jitħallew jitemmu ħajjithom. Dik hija ħniena li tieqaf fuq livell ta' emozzjoni mingħajr ma tqis li fil-fatt tkun qiegħda tagħmel azzjoni li tmur kontra dak li veru għandha twassal il-ħniena. Jiġifieri li għandha twassalna sabiex nirrispettaw u nħarsu l-ħajja tal-persuna anki jekk l-istess persuna titlobna li ntemmula ħajjita permezz ta' xi emil jew billi nabbandunawha milli nagħtuha dik il-kura indispensabbli sabiex jagħtejx. Fil-fatt huwa kif qed inti huwa forsi l-iktar argument qawwi li huwa użat favur l-eutanasja. Argument ieħor huwa dak dwar id-dritt għax huwa ħafna drabi ħafna ikun hemm min jgħid ħajti tiegħi allura nagħmel biha li rrid. Huwa dritt tiegħi. Però id-domanda tiegħi nafu li jeżisti d-dritt tal-ħajja. Huwa dritt fundamentali. Kull bniedem għandu dritt li jgħix tal-ħajja. Imma jeżisti wkoll id-dritt li tnaħħi biex niċċaraw l-affarijiet. Jeżisti d-dritt li nnaħħi ħajti bidejja għax hija tiegħi li noqtol lili nnifsi jew li nitlob il xi ħadd joqtolni. Hija infatti kontradizzjoni xi ftit li wieħed ikollu id-dritt li ma jibqax ikollu drittijiet billi item lilu nnifsu. Infatti id-dritt fundamentali tal-bniedem huwa id-dritt tal-ħajja u jekk il-ħajja għandha sinifikat għandha sens hija il-ħajja sabiex tingħata frott l-imħabba u mhux id-dritt li aħna intemmu l-ħajjitna. U infatti anki f'dik litra li l-isifijiet tagħna, litra miftuħa li anki kitbu lill-membri parlamentari tagħna huma tkellmu wkoll fuq dak id-dritt
tal-awtonomija. L-awtonomija jfisser bniedem iħossu li jista' jkollu jett fuq nnifsu fuq ħajtu u fuq anki meta imut, jiġifieri jiddeċidi l-mewt tiegħu. U l-isfijiet tagħna fakruna anki frott ngħidu aħna m'hemmx għalfejn wieħed ikun jemmen fi Kristu biex jagħmel ċertu tip ta' raġunar u jirrifletti fuq il-fatt li il-ħajja aħna nirċevuha, kulħadd ħadd minna ma ddeċida u li jibda jgħix il-ħajja hija rigal li nirċevu mingħand oħrajn, jiġifieri u għal daqstant hija dejjem ħajja indisponibbli, jiġifieri ma nistax ndisponi minnha kif irrid jien, jiġifieri ma nistax jiena nuża biex intemm ħajti, dan huwa anke diskors nużaw meta niġu biex nitkellmu fuq emil ta' suwiċidju. Għal daqstant l-awtonomija tal-bniedem hija dejjem limitata, mhijiex assoluta, jiġifieri l-bniedem sa ċertu punt jista' jiddisponi biex ngħidu hekk bażliet dwar kif ifassal ħajtu imma ma jistax ikun is-sit tal-ħajja tiegħu. U għal daqstant kif qalulna l-isbijiet tagħna, il-ħarsien tal-ħajja jiġi qabel id-dritt appuntu għall-libertà tal-bniedem jew il-libertà preżunta tiegħu li jissupponi li għandu dritt fuq ħajtu, jiġifieri l-ħarsin tal-ħajja huwa dak id-dritt li għandu jiġi maħares u mhux id-dritt fit-tizju għax fir-realtà ma jeżistix id-dritt li l-bniedem item ħajtu bidejh jew jitlob lil xi ħadd sabiex itemlu ħajtu. Jiena Father Richard, waħda mid-domandi li dejjem tiġi f'moħħi meta nisma' ċerti aħbarijiet u naqra ċerti aħbarijiet dwar dan is-suġġett, manka meta insegwi ċerti kampanji li jkunu qegħdin isiru fil-pajjiż favur l-eutanasja. Id-domanda tiegħi hija din, id-dbatija tal-bniedem ma bdietx illum. Il-idbatija tal-bniedem ilha teżisti kważi sa mill-bidu, sa kemm ilu jeżisti l-bniedem, hija proprju aħna nemnu bħala nsara nemnu li hija konsegwenza ta' dnub li bdiet sa mill-bidu, ġifieri għandna anke l-ġrajja tal-bniedem. Ġifieri għaliex proprju llum qegħdin inqajmu dawn il-kampanji u dawn l-argumenti jekk id-dbatija ilha teżisti minn dejjem. Din għaliex ma kienx minn dejjem. Mbagħad illum l-argumenti ieħor huwa illum meta l-mediċina ħaġa pożittiva għandha tant mezzi. M'għandix il-mezzi biex teqret id-dbatija, imma għandha l-mezzi biex ittaffi d-dbatija. Allura meta l-mediċina avvanzat tant li għandha l-mezzi biex ittaffi d-dbatija, għaliex inqajmu l-argumenti llum favur li toqtol il-bniedem. Ġew din hija mistoqsija li tenna sabiex jekk inqablu l-eutanasja u dil-kwistjoni mal-quċċata ta' muntanja nistgħu ngħidu li taħt muntanja sħiħa. Fis-sens li l-eutanasja propju u r-raġunar favura jiġi minn realtà li l-bniedem illum dejjem aktar iħossu skomdu jew aniżi quddiem ir-realtà ta' tbatija u anki r-realtà tal-mewt. Fis-sens li anki hemm studji interessanti fosthom ta' ċertu wieħed Philippe Ariès li kiteb Franċiż Essaj sull-istwar li dan interessanti qal li pereżempju fil-seklu 20, is-seklu li għadda, u naħseb issa għadna sejrin hekk, il-mewt ħadet post is-sess bħala tabu fil-kultura tal-punent, bħalma qabel ma stajtx issemmi s-sess, issa anki il-mewt ħadet postu jiġifieri bħala the forbidden subject li ħadd ma jaffronta u infatti u stess jinnota kif it-tfal dejjem aktar qegħdin jisu indawruhom, nindukrawhom b'realtà li taħbihom mill-fatt tal-mewt. Pereżempju jiena niftakar meta kont l-Italja kien hemm tendenza li tal-inqas hawnhekk għawdex mhijiex daqshekk qawwija li t-tfal jiġu għal kollox imċaħda milli jattendu funeral anki tan-nannit tagħhom. U dan kollu fex irrid nasalek minn daqshekk il-bot jisu fuq il-fatt li jekk il-bniedem għandu diffikultà jaċċetta r-realtà ta' dbatija u anke r-realtà tal-mewt, allura quddiem il-mezzi li qiegħed dejjem aktar jikseb permezz tal-erf tiegħu, il-mezzi anki tal-mediċina, qed jużhom ukoll donnu b'kontradizzjoni nerġa' ngħid biex dik il-realtà ta' dbatija u tal-mewt jipprova jaħrabhom jew inkella biex tassew jevita l-mewt qisu joħodha f'daqqa l-mewt ħalli ma jkollux ċans jinduna li ħajmut u jiddeċidi li jmut qabel jinduna li ħajmut. U dan kollu iġib dan ir-realtà. Jifieri minkejja li
hemm ċertu tip ta' użanzi ta' eutanazja anki fis-soċjetà klassika, fis-soċjetà Griega u Rumana, jiġifieri jisu anki qabel Kristu, hemm xi tip ta' atteġġjament fejn persuna li kienet anki titwielet ċertu diżabilità, ċertu tiġi sfigurata, kienet tiġi maqtula, jiġifieri mhijiex prattika għal kollox ġdida, imma propju bil-miġġa tal-Kristjaneżmu u anki l-attenzjoni jekk li l-Vanġelu tal-ċiviltà umana lejn il-kura tal-bniedem minn xi ħaġa maġika propju il-mart sa xi ħaġa li anke l-bniedem jipprova juża il-mezzi li għandu biex jikkurah, din il-ħaġa ir-realtà tal-eutanazja għal sekli sħaħ sparixxiet hekk mill-kuntest tagħna, mill-kuntest tal-punent. U imbagħad reġgħet daħlet meta bil-mod il-mod daħlet il-mentalità ta' dak li huwa utli, jgħidulu utilitarizmu, jiġifieri dak kollu li prattikament ipoġġi l-bniedem fuq il-livell ta' jekk jipproduċi validu ma jipproduċix huwa peace. Huwa wkoll xi ftit il-mentalità tas-suq, jiġifieri jekk inti tista' tipproduċi allura jiena ngħinek tgħix. Jekk ma tistax tipproduċi bħalma narmi l-oġġetti anki lilek jisni nurik kif tista' ittem ħajtek. Anki elementi ieħor jisu huwa l-kultura wkoll ta' x'nifhmu bil-pjaċir, jiġifieri aħna dejjem aktar inkejlu l-ħajja tajba jew the life worth living bħala dik il-ħajja li fija jiena b'saħħti, jiena nieħu gost, nieħu pjaċir, u l-ħajja li rid nevita kosta kollox hija l-ħajja ta' tbatija ta' ċertu tip ta' dak li joħloq li dwejja. U dan li jissejjaħ propju edonizmu, jiġifieri tfittxija għal pjaċir fih innifsu, twassal ukoll sabiex il-bniedem iħossu skomdu mhux kapaċi jaqra din ir-realtà ta' tbatija u tal-mewt. Konsegwenza allura minkejja appuntu l-iżvilupp tat-teknoloġija anke medika fil-qasam tal-mediċina sabiex ittaffi l-uġieħ għandna sitwazzjoni fejn il-bniedem dejjem aktar jitlob il-mewt. Biss forsi nżid xi ħaġa oħra. Għandna wkoll realtà ġdida fi żmienna li huwa l-fatt tal-istess progress tal-mediċina ħoloq każijiet fejn anki għandek dejjem il-linja li trid taqta' tittażel bejn li takkumpanja u tagħti il-kura meħtieġa lill-pazjent u li tevita mill-banda l-oħra imma li tagħmel kura żejda u inutli fuq il-pazjent. Jiġifieri dik li tissejjaħ bl-Ingliż therapeutic obstinacy, jiġifieri twebbis ir-ras li wieħed jagħmel affarijiet li huma inutli fuq il-qasam fuq il-kamp mediku. Allura illum ukoll jista' jkun lin-nies jkunu tant impressjonati bil-kura li ssir xi kultant tkun kura forsi żejda jew hekk jarawha li jibżgħu mit-tip ta' trattamenti li huma stess jisom ma jridux. Imma aħna maħniex qegħdin nitkellmu hawnhekk dwar każi li inti tipprova ttawwal il-ħajja, imma aħna qegħdin nitkellmu dwar każi li inti tittermina l-ħajja. Mhux hekk? Però f'dal kuntest kollu, inti semmejt anke daw il-persuni li jitolbu għalihom infushom li itemmulhom ħajjithom. Imħabba tbatijiet li jkunu qed jaraw anke persuni li forsi għadhom ma waslux f'al-mument ta' tbatija, imma ikunu qed jaraw dak il-mument ta' tbatija resaq lehom. Ma taħsibx li ħafna drabi daw il-persuni mhux mid-tbatija nfisha ikunu qegħdin jibżgħu imma mill-fatt li ħafna drabi fis-soċjetà tal-lum id-tbatija jkollhom jiffrontawha waħedhom illi ma jsibux is-sapport meħtieġ biex huma jaffrontaw dik id-tbatija. Jiġifieri jiena smajt kummenti il-biża' li da jew di ħadbati imma ħadbati waħedha. Jiġifieri ħafna drabi. U għalhekk tqum id-domanda dawn il-persuni li r-realtà tagħhom hija waħda vera. Illi mhux qiegħed dik ir-realtà forsi ma jistax jitkellem daqsu jew daqsa. Però id-domanda hija l-eutanasja hija t-tweġiba li jom daw huma l-eutanasja li għandhom bżonn daw il-persuni jew is-sapport b'kull mezz biex dik is-sitwazzjoni huma jaffrontawha b'inqas batija possibbli u blajnuna bis-sapport bl-appoġġ tal-oħrajn. Hija mistoqsija tajba għax infatti spiss wara l-għajta jew il-karba sabiex il-pazjent jew il-persuna quddiem tbatija li ħadd tiġi fuqha tagħmel li ħadd jew stess titħalla tem ħajjita,
hemm propju taħt dik il-karba għajta sabiex il-persuna tiġi mismuwa u akkumpanjata. Infatti anki hemm dawk il-famużi fażijiet ta' ċertu studjuża ta' Kubler-Ross fuq il-kwistjoni tal-fażijiet ta' meta taċċetta aħbar bħal pereżempju aħbar ta' telfa jew il-fatt li ħadd tmut, u wieħed mill-phases huwa dak li wieħed jaqa' f'depression jisu sakemm jaċċetta l-ħaġa ma jaċċettajiex. U propju f'dak l-istat wieħed jista' ovvjament fi stat id-disprat dak meta aħna kien nkunu naqra disprati jew imreknin fuq xi ħaġa ngħidu affarijiet li we don't really mean what we say, imma jekk xi ħadd ikun kapaċi imur lil minn dak li qegħdin ngħidu jisma' jissu fil-fond qalbna xi trid tgħid, allura kapaċi aħjar naqraw is-sitwazzjoni ta' dawn il-persuni. Allura bħalma qiegħed tgħid inti ġew spiss wara din il-karba jissu hemm il-fatt li għatu kasi, ġifieri mhux sempliċement isma' għatuni l-istrumenti tal-mewt imma ħudu ħsibi. U huwa fatt jiġifieri li tissejjaħ ta' żmien jisu il-fatt li l-mediċina saret disponibbli u żviluppat u l-fatt anke li l-isptarijiet saru dejjem aktar iwieġbu għal ħafna pazjenti u persuni qed iġib sitwazzjonijiet anki ta' abbandun jew inkella m'hemmx dik l-attenzjoni dak il-wiċċ dik it-taċċ umana mal-pazjent li jispiċċa waħdu dan huwa fatt reali. Jiġifieri anki n-nersis tagħna li tant jagħmlu xogħol kbir u hawnhekk ta' min isellmilhom u jibqa' jitlob għalihom u anki jagħtihom is-sapport kollu imma quddiem tant eżiġenzi biex ilaħqu mal-affarijiet jispiċċaw spiss għandhom ħin għal magni li jikkuraw il-pazjenti imma mhux tant għall-pazjenti infushom. U dan iwassal biex dik is-solitudni li tissemmi inti toħloq il-fatt li wieħed iħossu hekk li jrid is-soluzzjoni waħdanija hija li jtem ħajtu fidejh. Tantu hekk li hemm min jitkellem qabel l-eutanazja vera u propja li semmejna li wieħed jagħti l-mewt lill-pazjent biex itaffilu l-uġieħ tiegħu, hemm l-eutanazja psikoloġika. Jekk wieħed iħossu abbandonat aktar iħossa qibsa din il-ħaġa, din hija realtà li s-semmija tagħna lkoll nistgħu nifhmu anke meta jkollna naqra ta' uġieħ ta' ras tal-inqas anki sal-lum għalkemm għandi 32 sena, jekk inkun id-dar u xi ħadd jiġifieri mill-ġenituri jgħidli kif inti u ħafna aħjar milli nkun b'uġieħ ta' ras hawnhekk is-seminarju waħdi. Il-bniedem għandu bżonn din il-preżenza u l-istess Cicely Saunders li waqfet il-moviment tal-hospice kienet qalet li aħna spiss mhux tweġiba għandna għal dal-pazjenti, speċjalment dawk terminali, imma għandna preżenza x'nofru forsi fuq dik hemm bżonn li anki aħna nirriflettu ftit aktar u ma nikkuntentawx ruħna bħala soċjetà li quddiem wieħed li qed jokrob u qed jgħidli oqtolni jiena ngħidlu mena ħaħa noqtlok imma tgħidlu isma' quddiem dik il-karba tagħtih dak li tassew jeħtieġ. Tista' tkun sejħa min-naħa tiegħu kważi għall-għajnuna għall-preżenza tiegħu għall-attenzjoni u x'hekk. Ekku, soċjetà responsabbli propju tipprova twieġeb għal bżonnijiet aktar profondi tal-bniedem, mhux sempliċement huwa jiena nipparaguna forsi jinstema' ftit banali u niskuża ruħi ma nipparaguna għax jiġifieri jekk anke tfal tagħna mhux dejjem nagħtuhom li jridu imma dak li għandhom bżonn. Issa hawnhekk ovvja mhux qed nitkellmu fuq kapriċċ, il-bniedem li tibati u ħafna rispett quddiem il-marda tiegħu nerġa' ngħid. Imma anki hemmhekk is-soċjetà tisu terfa' l-pis tal-marid mhux sempliċement issa tħares x'imkien ieħor u sempliċement tagħtih l-istrumenti tal-mewt jisu din hija l-għażla għandha s-soċjetà u din bniedem li jokrob għall-mewt x'ħa nagħmel neħles minnu jiġifieri sempliċement nagħtih li qed jitlobni jew nerfa' l-pis tiegħu jiġifieri nipprova nifhem tassew x'għandu bżonn u x'nista' nagħmel jiena. Jiġifieri I take the longer road, the extra mile li jellimna Ġesu appuntu jekk jitolbok minn taħt tnejn jew ħa nipprova sempliċement nieqaf fuq dak li forsi jien bħala soċjetà bl-abbandun tiegħi bl-iżolament li jiena ħlaqtlu wassaltu sabiex jitlob dak li fil-fatt qiegħed jitlob jiġifieri l-eutanasja. Meta tisma' l-argumenti favur l-eutanasja u meta tinduna bil-kampanja fina li hemm għaddejja fil-pajjiż, jibda jiġini d-dubju jiena. Imma jekk tidħol din l-eutanasja, darba tidħol din l-eutanasja, tista'
hemm il-possibilità li din issir kważi biżmien issir il-norma ta' kif aħna nibdew immutu. Ftit ta' żmien ilu kien hemm settur mill-qasam parti mill-qasam mediku illi kienu qegħdin jilmentaw fuq it-twelid. Fuq it-twelid kif it-twelid naturali illum ħafna drabi ġie mibdul ġie replacjat permezz ta' ċesari illi jisiru ċesari għax eħfef għax aktar malajr mingħajr forsi ma jkun hemm bżonn meta l-om tkun tista' teħles anke b'mod naturali. Jista' jiġri l-biża' illi jiġu l-istess ħaġa f'dan il-każ illi biżmien l-eutanasja ssir il-mod, in-norma ta' kif imutu anka fuq affarijiet inqas gravi fi għandek persuna għaddejja minn depression qawwija jgħidlek jiena rrid imut. Oqtolni, tini l-eutanasja, tini injection. Jiena naħseb sfortunatament kieku wieħed jixtieq wieġeb le imma dak li jissejjaħ f'dawn it-temi l-slippery slope effect jeżisti, ġifi slippery slope ħażżur żieqa. Jifieri jekk tidħol il-bib ħajsir aktar usa biex jidħlu affarijiet oħra u biex tinbidel anki mentalità. Tgħidli jekk hawn min jaqbel mal-eutanasja il-mentalità diġà daħlet imma huwa fatt ukoll li il-liġijiet jiffurmaw ukoll il-mentalità ta' soċjetà bil-mod u anki kapaċi ibidlu il-mod ta' kif il-bniedem iħares lejn ħajtu u anki lejn ir-realtà ta' madwaru. Għaldaqstant huwa minnu jiġifieri hemm ukoll wieħed jista' jara u naf li qed isir anki xogħol f'dan ir-rigward postijiet bħal Belġu fejn ilu snin mhux ħażin li hemm l-eutanasja tisma' affarijiet li jixxukjawk, jiġifieri dan x'intej tisma' l-anzjani jibżgħu jmorru l-isptar għaliex hemmhekk jafu li ħajidħlu tajbin u ħajħorġu mejtin. Anka bla ma jitolbuha huma. Ma jitolbuha huma u infatti anki jisu ċertu sentenzi jippruvaw inaqsu ir-responsabilità ta' min jagħti propju il-mewt lil dal-persuni. X'in toħloq il-mentalità, tinħoloq il-mentalità, tinħoloq dik li tissejjaħ anki eutanasja soċjali, ġifieri s-soċjetà stess tant tħares lejn sempliċement il-kwistjoni ekonomika, jiġifieri anki kemm spejjeż tinvesti fil-qasam tas-saħħa li spiċċa mbagħad qed wassal messaġġ indirett lil min huwa pis tas-soċjetà isma' inti għamel favur lilna u temm ħajtek. Tippruvax jissu tixrob mir-riżorsi tagħna lejn qed tagħtik il-mezz għalfejn qed tipprova tippersisti. Jiġifieri x'inti tinħoloq dil-mentalità u dan l-isfijiet tagħna wkoll semmewha f'dik litra lill-parlamentari huma stess qalu li propri x'inti tidħol din il-ħaġa dil-mentalità, il-bidla fil-kultura, anki l-mod kif inħarsu l-anzjani tagħna, il-persuni b'mart kroniku, il-persuni b'diżabilità u kundizzjonijiet oħra tinbidel u nkunu naqra neif, jiġifieri u mhux korretti jekk dak li jkun jgħid u le hawnhekk biss ħanaslu għal każijiet estremi biss. Mhux minnu għax fejn daħlu propju jien illum smajt pereżempju wieħed il-video xi ħadd jgħid mill-European Institute of Bioethics mill-Belġju stess din il-persuna tgħid tiftħux il-bieb għax intiftħu il-bieb ħajjitwessa aktar, ħajjinfetaħ aktar, mhux ħajjinagħlaq. Jiena għandi ħafna domandi oħrajn ma l-ħin wasal biex intemm. Però fuq din irid insaqsik, jiġifieri jiena nara l-effett li ħajkun hemm fuq il-qasam mediku pereżempju fejn il-mediċina t-tabib il-ners suppost qegħdin biex salvaw il-ħajja mal illum ħantuhom il-liċenzja li joqtlu jekk tidħol din-liġi. Il-liġi qiegħda hemmhekk biex tipproteġi l-ħajja ma ħanoħolqu każi fejn il-liġi hija stess tippermetti l-qtil. Imma jiena d-domanda tiegħi xi ħaġa li tiġi aċċennajt għaliha. Inti issa meta semmejt il-qasam ekonomiku. Jista' jkun dan huwa mod konvenjenti ħafna kif aħna intaffu il-pis finanzjarju minn fuq il-pajjiż, minn fuq is-servizzi soċjali, minn fuq il-qasam tas-saħħa li għaliex tiġi ħafna irħas li persuna tagħti injezzjoni u daqshekk milli għax ħafna drabi aħna naraw stampi fuq l-internet u fuq il-mezzi tax-xandir fuq il-gazzetti ta' familja qegħdin flimkien u li jħol tabib l-injection f'idejh ħajteħ l-aħħar injection.
Sewwa, imma min-naħa l-oħra jista' jkun dan huwa mezz konvenjenti kif aħna intaffu għax dak kif jgħid il-Papa Franġisku, illum kollox sar jissarra flus. Il-possibilità fil-fatt hemm qiegħda u anki bħalma qedna qabel anki l-eutanazja kif ġiet daħlet fil-kuntest taċ-ċiviltà tagħna daħlet propju pari passu mal-industrializzazzjoni, mal-kwistjoni ta' ekonomija, utilitarizmu, jiġifieri profit, produzzjoni. Prattikament ara meta l-bniedem jiġi trattat bħala oġġett, bħala prodott u stess jibda jitratta l-ħajja tiegħu bħala prodott li jiddisponi minna x'kien irid, allura mbagħad dan kollu il-bniedem jispiċċa jidħol fl-equation tas-suq, jiġifieri jispiċċa oġġett f'kultura tal-iskarti semmi Papa Franġisku fejn anki għal raġunijiet ekonomiċi wieħed jadotta sistemi li propju imorru kontra u xek dak li għandha tkun is-soċjetà, jiġifieri soċjetà għas-servizz tal-bniedem. Father Richard, ħajkolli waqfek jiddispjaċini għax skadilna l-ħin diġà, però nixtieq ikollna okkażjonijiet oħrajn fejn kunu nistgħu nagħmlu diskussjoni iktar fit-tul għax hemm diversi punti oħra li aħna nistgħu immissu. Ringrazzjak tal-opportunità. Grazzi lilek. L-semmija bħalma qed inti li jinformaw ruhom u programmi bħal dawn jgħinu sabiex wieħed anki jipprova jirraġuna jifhem aħjar fuq ix qegħdin nitkellmu. Grazzi ħafna mill-ġdid. Dak kien Father Richard Farrugia li huwa professur tal-morali fis-seminarju Tawdex imma wkoll ir-rettur tas-seminarju Tawdex.